Mela, nibdew minn hemm, inti vegan. Jekk vegan. Inti vegan issa 4 snin. Dieħel tħalt fil-ħames sena, 2017. Kemm minn il-vegan, one inżilt kategorija tal-weight fil-boxing. Minn dejjem kienu jgħidu li jiena kont żgħir ħafna biex bħala statura biex nġiet super middleweight. U faċilment inżilt middleweight meta kont vegan. Għandi mill-mikrofon oħra. Sorry, immune system sibta ħafna ħjar għax touchwood nimrat ħafna nqas u meta nimrat nirkupra malajhom ma jkollux fejn noqgħod id-dar. Għax kull ma jkolli eżempju naqra rieħu daw l-affarijiet jew ġurnata dik żgħira mkisser. Mbagħad dejjem morru recovery tal-muscle minn training. Inħossni tajjeb ħafna wkoll. Once li bdejt jiena mbagħad nirriċerka aktar apparti fuq saħħa u daw l-affarijiet fuq farmed animals u l-impatt tal-animal farming fuq id-dinja aktar ikkonvinċejt ruħi biex ma nerġax immur fuq dieta. Ġifri, bħala enerġija, xogħol tistaqsi, xogħol kellu jkun għandek bżonn tikoll animal biex ikollok iktar enerġija. L-unika xi hemm xi ħaġa xjentifikament pruvata li għandek bżonn il-source estern tagħha hija il-vitamin B12. Li jaqqas għandek bżonn tieħu pinnola, xina pinnola li ma nieħux testijiet tad-dem nagħmel vitamin B12 għoli għaliex plant-based milks. U plant-based cheeses u daw l-affarijiet ħafna darba jkunu fortified bil B12. Jiena għamilt xi sena u nofs vegan. Assolutament ma rnexxi li jiġifieri kont qed nikdeb spiex ta' nara għandna xi steak dejjem minn quddiem lele m'għandix appetit u fl-istess ħin mal-bżieq dħielet ġoħal qiegħ qed immut. U iktar minn hekk tal-bliħ it-tifla tiegħi, it-tifla tiegħi l-bieraħ. Biraħ ġid Derek għandi x-tmija ta' billi, insomma, uħalli li dal-ħam ġdijt li għadu l-istess, speċa mux qiegħed fis-suq. U bdejt nixwi dal-ħam, insomma, għamilt la steak, tifla ta' 6 brodi, għamilt la steak, għamilt għalija u għamilt għal-mara. L-estiet qabli għalt li oħra. U tifraħ, u tifraħ. Ih, how juicy, how juicy. Tla żgur binti. Għalt li jess, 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 għara. Kiela 3 steaks, man, tifla. Ġifri, jiena nemmen li hemm. Bħal kollox naħseb hemm minnu predispożizzjonijiet differenti. Jiena bla laħam assolutament m'iniex kapaċi noqgħod. U anke l-enerġija meta kont immur il-ġim jew niġri jew hekk kont inħossni iktar weak, iktar l-endurance mhux l-istess, però bħal kif qed ngħidu ġifieri inti għandek nies bħal Nick Diaz, Nate Diaz għandu għandna endurance tal-bleħal, il-McGregor bażru kien biex tal-endurance, u daw vegan, so.